Perseveranza u tama li jaqleb il-paġna u jkompli bħajtu. News.mt illum sejla għana ma' Mark isem fittizju li aħna qegħdin nużaw. Flimkien miegħu u ma' tim ta' professjonisti l-kollega tagħna Edward Montebello iltaqa' u ddiskuta ħidmet id-Dipartiment tal-Probation u Parole. Naraw l-ewwel servizz. Wara l-maltemp jiġi l-binazzi, hekk ta' spiss ngħidu meta nkunu f'sitwazzjoni diffiċli u jirnexxielna naqilbu l-paġna u nkomplu għalhom it-triq tal-ħajja. Hekk ukoll iħossuhom dawk li xi darba jew oħra xelfu difrehom mal-liġi u fl-aħħar jirnexxielhom jirriformaw irwieħhom. F'intervista li għamilna ma' raġel li għaddej bi probation jgħidilna li ftit aktar minn 3 snin ilu kien involut f'inkwiet ma' qrabatu. Assigurajnieh li l-identità tiegħu ser tiġi protetta u għalhekk dan huwa Mark. Mark qed iħares il quddiem hekk kif jinsab fuq l-għadba li temm miż-żmien tal-probation. Tissemma l-problema ta' nies li kisru liġi jew jgħidhom inkwiet ma' liġi biex isibu xogħol. Hija sitwazzjoni delikata. Però il-probation għalet qiegħed biex jipprova jirriforma l dak li jkun. U mbagħad tiġi mill-individu wkoll dak li jkun irid jagħmel l-isforz biex ma jerġax jikkommetti l-atti kriminali. Mark li ilu għal kważi 3 snin segwit mill-uffiċjali tal-probation jgħid li l-għajnuna li sab kienet waħda holistika. Jisħaq li l-għajnuna mogħtija lilu laqtet diversi aspetti, fosthom is-sintomi tar-rabja li hija kawża ewlenija fost ħafna minn dawk li jinsabu fuq probation. Semmejt ir-rabja hawnhekk joffru il-younger management u għamilt il-kors kien qasir imma kien tajnuna kbira hija tajlimt ħafna u inħoss li ħajjejni ħafna fil-ħajja. B'ton perseveranti Mark jelenka l-ħidma kbira li twettqet miegħu minn tim ta' professjonisti biex issa huwa kważi bniedem riformat għal kollox. Żammejna l-kuntatt u dejjem qaluli, dejjem offrewli li nikkuntattjahom jekk ikolli bżonn xi ħaġa u naħseb li din l-esperjenza għenitni ħafna fil-ħajja. ċertament ma ħsejtek x'numru jiġifieri għax nafu li dawn il-probation officers għandhom caseload mhux ħażin imma ma kontx numru għalihom. Eżatt. Għaġġibni l-fatt li ikunu jiftakru il-problemi tiegħek u min jaf kemm jaraw nibdaw. Bla dubju l-ħidma sfiqa li l-professjonisti jagħtu lil persuni bħal Mark tirrifletti fl-ambjent li dawn joperaw minnu. Ftit tal-jemilu l-Ministru għall-Intern Carmelo Abela fetaħ l-uffiċini l-ġodda li d-Dipartiment tal-Probation u l-Parole jinsab fihom. Fil-Marsa stajna naraw in-numru ta' kmamar fejn l-uffiċjali tal-Probation u l-psikologi qed jaħdmu minnhom. L-uffiċini l-ġodda huma iżjed siguri b'sistema adegwata ta' kameras ta' sigurtà. Dawn l-uffiċini sbieħ ma jinsabux biss fil-Marsa, iżda anke f'Għawdex kif tispjega d-direttur tad-Dipartiment. Is-sena l-oħra f'Mejju tas-sena l-oħra eżattament, id-Dipartiment ħassib ukoll sabiex jiftaħ uffiċċju ġewwa Għawdex u dan sabiex ikompli jtejjeb il-kwalità tas-servizzi mogħtija lilu lill-klijenti. Dan id-Dipartiment serva sabiex inaqqas l-iskariġġ lill-klijenti għawċin li minflok joqogħdu jinżlu Malta jingħataw is-servizzi li d-Dipartiment joffri fil-Gżira Awċija. Ma setax jonqos li nitkellmu mal-uffiċjali tal-probation infushom li semmew l-appoġġ li anke huma jingħataw biex ikomplu għaddejjin bil-ħidma mal-klijenti tagħhom. Hawnhekk għandna average ta' 55 cases jew iżjed, anke 60 ġifieri, u il-fatt li inti titkellem anke fuq il-cases l għandek, anke ġieli jiltaqgħu grupp li
probation officer oħra forsi tkun għaddiet mill-istess esperjenza, anke taqsam l-esperjenza tagħha ma' ħadd ieħor, huwa utli ħafna għax anke l-probation officer ma jħossux waħdu fix-xogħol li qed tagħmel. L-istess psikologi li għattu l-appoġġ lill uffiċjali tal-probation jitkellmu b'mod pożittiv għall-inizjattiva tal-Gvern biex riċentement infetħet fera oħra fih dan id-Dipartiment tal-Probation u l-Parole. Din il-fera ta' psikologi taħdem mill-qrib ma' dawk fuq probation u bekk maċ fadal sitwazzjonijiet fejn dawk fuq probation jispiċċaw jiterqu waħedhom meta jiġu referuti għal Mater Dei jew għal Monte Carmeli. Aħna l-vantaġġ li qed jiġu referuti għandna l-klijenti jfisser li d-dipartiment tagħna tiservi bħala kważi l-unità kważi tiservi bħala one-stop shop. Jiġifieri l-klijenti minflok jiġu refert b'nadi oħra qed jiġu direttament għandna li jfisser li aħna anke bħala komunikazzjoni nistgħu nikkomunikaw aħjar mal-probation officers u l-pjan ta' kura bekk jiġi iktar unit ħanajtek. Jiġifieri anki jekk sempliċement l-aspetti prattiċi bħal niftehmu appuntament, nagħmlu l-mezz li kemm jista' jkun hemm koordinament bejnietna. Jekk ħdimna fuq pjan ta' kura, ħdimna flimkien mal-klient ukoll. Allura jfisser li kulħadd ħajkun qisu fuq l-istess rotta. Ir-rotta fid-direzzjoni tajba li elenkata li għall-psikologa Chantal Avellino jisħaq fuqha f'messaġġ ħari li għaddilna Mark. Mark li huwa storja ta' suċċess jgħid li kwalunkwe bniedem li jiżbalja għandu jittama biex jirranġa ħajtu. Nixtieq inwassal messaġġ li jeżisti inkwiet fil-familji u ċerta nies ma jkollhomx forsi trobbija daqshekk sewja, daqshekk ta' għajnuna fil-ħajja, imma dak li jkun jista' jipprova jirranġa ħajtu. Qabel inkomplu nixtieq infakkarkom li għandna channel fuq YouTube fih tistgħu issibu l-esperjenza ta' Mark flimkien mal-ister kollha imxandra sa issa fuq news.mt. U l-Kamra tal-Aħbarijiet għandha wkoll paġna fuq Facebook li kontinwament tkun aġġornata. Però issa ser inbidlu kompletament is-suġġett u se nitkellmu dwar il-fatt li kull ma jmur pajjiżna qed jersa aktar lejn il-qalba minn power station illi taħdem bil-heavy fuel oil għal power station illi tniġġes inqas għaliex taħdem bil-gass. Ser insegwu l-aħħar żviluppi f'dan ir-rigward fis-servizzi li jmiss. Jinsab fl-aqwa tiegħu x-xogħol fuq il-bini tal-power station li taħdem bil-gass f'Dellimara. Fil-fatt diġà twettaq ma' 80% xogħol ta' kostruzzjoni. News.mt segwa l-andament fuq il-post, eżattament fil-jum li waslet l-steam turbine, il-qalb tal-power station tal-gass. Wasla li għad-direttur kummerċjali mill-Electrogas Catherine Halpin tfisser ħafna u dan għax l-irwol tat-turbina fil-power station tal-gass huwa kruċjali biex tiżdied l-enerġija li toħroġ mit-turbini tal-gass li diġà huma installati. The steam turbine is the last major component that we need to get delivered onto the power plant site. The steam turbine is what takes the steam generated from the output of the gas turbines. So it's effectively increasing your efficiency and increasing your output, but without increasing the number of gas turbines on site. So it's an important piece of kit, so we're looking forward to getting it on dry land. Wara l-wasla tal-steam turbine hemm xogħol kruċjali li jrid isir lit-testjar. Proċess li kien kontinwu u dan biex ikun garantit li kollox huwa skont il-kriterji meħtieġa. Real critical things for us is that the quality of the plant that goes in is up to standard, that the safety standards that we set are as per international codes, and also that the emissions and the environmental aspects match what we have agreed with the Environmental Protection Agency here in Malta. Mhux biss isir it-testjar fuq il-fabbrikazzjoni tal-makkinarju biex jassiguraw li ma jkollux difetti. Issa l-attenzjoni iddur fuq il-pedamenti tal-pajpijiet tal-gass biex jingħaqdu mal-ġeti, il-post fejn se jankra l-vapur li se jġorri l-gass. Dan ifisser li kull ma jmur qed noqorbu iżjed lejn it-tlestija tal-proġett. Mill-vapur il-gass jgħaddi mill-pajpijiet tal-gass li permezz tat-turbini jinbidel f'enerġija li se twassal għal arja iżjed nadifa.
ħaġa li dawk li jgħixu fin-nofsinhar ta' Malta ilhom tant jistennew. Dan kollu b'investiment ta' 175 miljun euro li kif stqar il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi se jissarraf f'paġna ġdida għal pajjiżna. Dan il-proġett għandu wkoll valur kbir ambjentali. Huwa l-akbar proġett ta' natura ambjentali li qatt sar f'pajjiżna. Minħabba dan il-proġett, darba l-dejjem se nkunu għalaqna l-Marsa Power Station, se nkunu neħħejna l-heavy fuel oil minn Malta u issa ħriġna wkoll it-tender biex titwaqqa l-ogħla ċumnija ġewwa Dellimara li hija ċumnija ta' impjant li ħammeġ u li huwa effiċjenti. Permezz dan il-proġett, in-nies ta' Malta se jgawdu minn tnaqqis fl-emissjonijiet ta' 1,100,000 tunnella ta' carbon emissions. Apparti minn dan kollu, it-trapp li joħroġ miċ-ċumnija se jonqos b'90%. Pjan ta' benefiċċju kbir li madanakollu sab intoppi u ostakli min-naħa tal-Partit Nazzjonalista li juża esponenti nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew biex joħolqu dubji dwar il-proġett. Iżda, il-Kummissjoni Ewropea dejjem tat raġun lill-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista għamel ostakli għal dan il-proġett, għamel numru ta' mistoqsijiet il-Kummissjoni Ewropea, l-ewwel fuq il-procurement u l-Kummissjoni Ewropea għalla il-Gvern Malti qed jimxi skont il-liġi. Mbagħad saqsuh fuq l-Environmental Impact Assessment u l-Kummissjoni Ewropea għalhom qed jimxu skont id-direttiva tal-Environmental Impact Assessment. Mbagħad saqsew fuq il-vapur, fuq is-Savoys Directive, issa reġgħu saqsew fuq il-proċess ta' kompetizzjoni u kull darba r-risposta kienet tkun pożittiva minn tal-Ewropa. Aħna dal-proċess għamilnieh b'ritmu maġġel ħafna, għamilnieh b'serjetà kbira, bl-ogħla livelli ta' safety u it's going to be a best practice project. Fuq is-sit ta' Dellimara stajna ninnutaw ix-xogħol estensiv li sar u l-involva għad kbir ta' entitajiet. Catherine Halpin irrimarkat il-kooperazzjoni u l-koordinazzjoni li ma jaqtaw xejn tul il-proġett. We've had a huge amount of cooperation. To be fair, we discuss our permitting issues and ideas around safety and environment with the relevant agencies every week, and we speak with Transport Malta every week. So we do engage a huge amount with those stakeholders to make sure that what we're putting in is what they expect to be put in. Ix-xogħlijiet għaddejjin skont il-pjan biex fi ftit xhur pajjiżna se jibda juża power station li taħdem bil-gass. B'hekk jintemm kapitlu ta' snin twal ta' wedid, snin twal tużu ta' enerġija minn fuel li l-aktar li niġġes fid-dinja, snin twal ta' sofferenzi għan-nofsinhar ta' Malta. Catherine Halpin rat il-bidu se tara tmiem ta' proġett li bħal tarbija għamel l-ewwel passi, kompla jikber biex dal-waqt fi żmien li ġej jibda jkun ta' benefiċċju għal pajjiż. Is-sodisfazzjon ma jonqos. I think it's going to be a very, very good, beneficial project for Malta, so it's good to be part of it. Bħassoltu programm varjat fuq News.mt niddiskutu dwar ftit minn kollox. Ftit minn kollox ukoll se tkunu tistgħu issegwuh nhar it-tlieta meta jkollna l-programm illi jmiss, però sa dan it-tant nerġa' infakkarkom iżżuru iċ-channel tagħna fuq YouTube. Grazzi tal-li lejla kontu magħna l-kumplament tas-serata tajba.